fl-editorial tiegħu The Malta Independent jgħid li wara deċiżjoni tal-Eżekuttiv Nazzjonalista u wara dikjarazzjonijiet ta' Jeffrey Pulicino Orlando, Jesmond Mulliet u Franco De Bono, il-mistoqsija li trid tkun imwieġba issa hija jekk il-Partit Nazzjonalista għax għandu maġġoranza fil-Parlament. The Malta Independent jgħid li l-iktar tweġiba realistika għal din il-mistoqsija hija li l-Partit Nazzjonalista m'għadx għandu maġġoranza fil-Parlament. Il-ġurnal iżid li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jiffaċċja kriżi waħda wara oħra, iżda issa wasal f'punt fejn m'għandux triq oħra. The Malta Independent ikompli li għalkemm il-Parlament suppost għandu jiltaqa' fl-ewwel ta' Ottubru, fiċ-ċirkostanzi preżenti teżisti inċertezza dwar jekk fil-fatt il-Parlament jerġa' x'jiltaqa'. Ma tkunx sorpriż hekk il-Prim Ministru juża l-festi tal-Indipendenza biex isajjeħ elezzjoni ġenerali, jgħid The Malta Independent. Li kompli li jista' jkun li Lawrence Gonzi lanqas jistenna sa Settembru biex isejjaħ elezzjoni ġenerali. Għal Malta Independent il-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista tagħha hija l-ikbar test. Jeffrey Pulicino Orlando qed jistenna l-Eżekuttiv Nazzjonalista jilqa' talba tiegħu biex Richard Kakia Caruana jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Dan iżda jidher li se jkun impossibbli. The Malta Independent jgħid li ċirkostanzi bħal dawn jkunu jfissru illi Pulicino Orlando jisib ruħu barra mill-Partit Nazzjonalista kif diġà ddikjara li jiġri huwa stess. Il-ġurnal jikkonkludi li bil-Partit Nazzjonalista mingħajr Jeffrey Pulicino Orlando u fi gwerra ma' Franco De Bono u ma' Jesmond Mulliet huwa inevitabbli għal pajjiż illi jmur għal elezzjoni ġenerali bikrija.